John Paul Woods li huwa suspettat bil-qtil ta' Charlene Farrugia li jebet 11-il sen ilu prova jġiel il-pulizija joqtluh. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd li qalet li dan seta' kien l-ewwel suicide by cop f'pajjiżna. Suicide by cop huwa meta bniedem fil-kustodja tal-pulizija jaġixxi b'mod li jwassal biex il-pulizija tkun kostretta tispara fuq u eventwalment toqtlu. Woods prova jagħmel dan meta ftit tal-ġimgħat ilu nqabad fil-fatt iwettaq ħowda f'ħanut fil-Gżira fejn eventwalment kien arrestat. Il-Gazzetta ppubblikat ritratti li juru kif bil-pulizija wara l-bieb tal-ħanut u b'sikkina f'idu dakinhar Woods tela fuq il-bank jipprovoka lill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit. Kien hemm mumenti fejn der ċar iċaqlaq ġismu daqs li kieku kien qiegħed jisfen. Iżda l-pulizija rreaġixxiet bil-kalma kollha u filwaqt li assigurat li ħadd mill-persuni li kien hemm weġġa stennit il-mument opportun biex tagħti l-assalt tal fuq Woods li kien arrestat. Dwar il-każ tal-ħowda fil-Gżira, Woods weħel 7 snin priġunerija li bħalissa jiskonta fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Iżda waqt li kienet jinżamm Mount Carmel tkellem dwar kif kien hu 11-il sen ilu qatel lil Charlene Farrugia u ħbiha f'post fil-Belt Valletta. F'dalijiet tagħha nstabu ftit sigħat wara li l-allegat qattil tkellem dwar dak li seħħ. Il-kulħadd irrapportat kif l-aħħar jiem l-investigaturi bdew jistabbilixxu xi ftit aktar il-fatti ta' x'seta' ġara f'Novembru tal-2008 meta Farrugia qebet bl-ejbin tagħha jibqa' misteru għal ħafna snin. Jirriżulta li John Paul Woods qatt ma kien interrogat mill-pulizija fi żmien meta Farrugia qebet. Imkejjem viċin l-investigazzjonijiet kienu kwotati jgħidu li waħda mir-raġunijiet għal dan kien il-fatt li jidher li qatt ma kienet is-sieħba ta' Woods. Is-suspett tal-investigaturi hi li s-sieħeb veru tagħha kellu jiġbor xi flus minn dan Woods. Wara li s-sieħeb tagħha kien intbagħat il-ħabs, kienet hi li provat tiġborlu dawn il-flus bl-ammont li semmatu l-investigazzjoni jkun dak ta' 200 euro. Jirriżulta li darba minnhom Woods qal lil Farrugia biex tmur l-appartament tiegħu. Naturalment, taħħa l-ideja li se tkun tista' tiġbor dawn il-flus, iżda minflok ħadet il-200 euro, Woods ħaddilha ħajjitha. L-investigaturi qed jistennew ukoll ir-riżultati tad-DNA li saru fuq il-katavru bilgħal li jkun hemm iċ-ċertezza legali wkoll li l-katavru huwa ta' Farrugia. Fl-istess ħin għadhom qed jistabbilixxu jekk dakinhar tal-qtil Woods kienx waħdu jew le. Jidher li l-allegat qattil qed isostni li ma kienx akkumpanjat minn ħadd meta ta' daqqa ta' sikkina lil Farrugia biex temmilha ħajjitha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.